jasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Insellmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm ta' ġimilu tkellimna kif il-Maltin interpretaw kliem skont kif semgħu u kif fehmu. Fl-ewwel parti tal-programm tal-lum se nisimgħu lil Dwayne Ellul ikellimna dwar l-etimoloġija tal-kelma l-bieraħ tlula li fil-kitba għadha tħabbat lil ħafna Maltin peress li l-isnuha differenti minn kif suppost tinkiteb. Barra minn hekk, Ellul se jkellimna wkoll dwar xi kliem u frażijiet bħal ewl id-dinja, hawn il-lejl jew ewl il-lejl u jorbothom mal-kelma prinċipali l-bieraħ tlula. Fit-tieni rokna tal-programm se nisimgħu imbagħad lil Daniel Attard ikellimna fuq l-espressjoni b'seba' jnejn. Meta wieħed jifhem minn fejn ġejja l-kelma l-bieraħ tlula, se tindunaw mill-ewwel għaliex il-programm tal-lum hu mnebbaħ minn numri. Liema ħjil ta' numru taħsbu li qed jidher fl-aħħar parti tal-kelma l-bieraħ tlula? Mhix daqshekk ovvja, imma lissa ħanħallikom ftit bil-kurzità. Żgur li nixtieq nieħu spunt ortografiku u niġbed l-attenzjoni fuq il-kelma l-bieraħ u l-kelma l-bieraħ tlula. Kif qed taraw miktub fuq l-iskrin, il-kelma l-bieraħ m'għadix tinkiteb bis-sink, jiġifieri sink u bieraħ qabel l-2008 il-bieraħ bis-sink u l-bieraħ mingħajr sink kienu jitqiesu bħala varjanti. Iżda llum it-tajba hija biss il-bieraħ maquda bħala kelma waħda. Il-kelma tista' tieħu li tal-leħen jekk ikun hemm bżonna u tinkiteb bli fuq quddiem. F'każ li qabilha ikun hemm vokali jew xi tip ta' waqfa, ngħidu aħna virgola jew bidu ta' sentenza ġdida. Min-naħa l-oħra, jekk imbagħad irridu nikdbu tal-bieraħ, sal-bieraħ jew bħal-bieraħ, l-elle tal-artiklu titwaħħad mal-partiċelli ta' sa u bħal u tinżamm il-kelma bieraħ miktuba kif tinħass bli e. Iva, il-kelma l-bieraħ għandha li e. Il-vokali twila hawnhekk taqa' fuq is-sillaba ta' qabel tal-aħħar. Madankollu, meta mal-kelma l-bieraħ se jiżdiedu aktar sillabi, l-aċċent tal-kelma se jkompli miexi b'konsegwenza li taqa' li e. B'hekk, il-bieraħ tlula ma tistax tinkiteb bli e. Eżempju ieħor simili ta' din ir-regola narawh fil-kelma missier li fil-plural tiġi missirijiet. Bli e tal-kelma missier taqa' u timxi lejn l-aħħar sillaba. Imxu issa nisimgħu lil Dwayne Ellul jitkellem fuq in-nisel tal-kelma l-bieraħ tlula u nitgħallmu ftit kurzitajiet interessanti dwarha u dwar kliem ieħor li se jsemmilna. Bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda. Il-kelma hija il-bieraħ tlula, lula, tajjeb ġifieri, imma ħafna jgħiduha il-bieraħ tlura. U fir-realtà nużawhom it-tnejn. Il-bieraħ tlula, il-bieraħ tlura. Li jiġri huwa li peress li l-ur huma konsonanti qrib ħafna ta' xulxin huma likwidi. Ħafna drabi jibdlu posthom, pereżempju min jgħid buri, illum bil-buri, min jgħid illum bil-buli. Pulċinell u purċinell. Għandek il-dilloba bejn il-urru jieħdu post xulxin. Niepen jew pexxun u niepel, pexxul. Tajjeb. Imma qed nitkellmu fuq il-bieraħ tlula, lula, u appuntu lula għandha jew kellha t-tifsira partikolari tagħha għalhekk mhux il-bieraħ tlura. Ġifieri meta n-nies b'mod inġenjuż ġifieri ma jibqgħux jifhmu kelma il-bieraħ tlula, lula ma tibqax tifhimha, tipprova ssib u tipprova tkun kreattiv. U tgħid, alright, il-bieraħ il-ġurnata ta' qabel mela ħammorru lura ma ħadmitx hekk il-biċċa tax-xogħol. Dik tissejħ etimoloġija popolari. Kif il-poplu jipprova jsib raġuni għal kelma li m'għadux jifhem l-oriġini n-nisel tagħha. Kif iffurmat il-kelma? Hija l-kelma l-ewwel, prattikament. Illum l-aġġettiv l-ewwel nużawh fil-maskil, fil-femminil u fil-plural, ġifieri ngħidu l-ewwel għawwiema, l-ewwel rikkieb, l-ewwel insara, maskil, femminil, plural. Imma fil-Malti antik kienet tinfletti, kellna forma differenti għal-maskil u għal-femminil. Għal-maskil kienu jużaw ewwel u kienet titqassar ewl
Mela ewwel issir ewl jew awl, awl, u fil-femminil kienet l-ewwela, l-ewla, l-ula. Il-bieraħ l-ula. Allura dik l-ula letteralment qed tfisser l-ewwel il-bieraħ. The first yesterday. Issa, din l-ewl jew l-awl, iġvet nitkellem fuq ewl jew awl, għax tista' titlissem mod differenti. Kienet issib posta wkoll fi kliem ieħor. Mela lillu ma tantx għadna nisimgħu, pereżempju kelma li m'għaddix tinstema' wisq hija l-ewliemes. U l-ewliemes kienet jew xi tfisser il-kelma l-ewwel, l-ewl, ams. L-ewwel il-bieraħ, għax ams hija tfisser il-bieraħ. Allura il-ġurnata ta' qabel il-bieraħ, il-bieraħ l-ula. Ġifieri l-ewliemes u l-bieraħ l-ula, hemmhekk qegħdin ngħidu l-istess ħaġa. Kelma li forsi hija aktar użata mhux mill-Maltin mod ġenerali fit-triq, imma hija parti mir-rit tal-quddiesa, il-kelma hawl il-lejl. U l-qasis waqt il-quddiesa jgħidu li hawn u f'xi talb ukoll. U li hawn il-lejl qabel ma bata ħal-ħobs fl-idejn qaddishom birka tiegħu jibqa' dej ir-rit. Mela hawn il-lejl, il-ġurnata il-lejl ta' qabel ma bata. Hemm ukoll il-kelma ewl tidher ukoll fl-espressjoni min ewl id-dinja. U din oħra hawnhekk qed nerġgħu niġu għall-etimoloġija popolari, meta ma bqajniex aħna f'kuntatt mal-Arbi u bdejna nħarsu aktar lejn lingwi Ewropej, beda jiġri l-Maltin moderni ma baqgħux jifhmu l-kelma ewl min ewl id-dinja, imma l-idjoma baqgħet ħajja u ħafna minna ngħiduha minn lewn id-dinja, nisimgħuha minn lewn id-dinja. Mhijiex lewn, d-dinja m'għandhomx jaqsmu l-kuluri hemmhekk tad-dinja, hemmhekk qegħdin ir-referenza hija għall-ewwel mill-bidu tad-dinja, min ewl id-dinja. Ġifieri m'għandux jaqsam il-kulur, għandux jaqsam biss l-erq Arbi w l ta' ewwel hawl li qed jgħaqqad dawn il-kelmiet kollha li tkellimna dwarhom illum flimkien. Xemx sajfija daqet moda Issa li rrealizzajna li fil-kelma l-bieraħ tlula hemm fossilizzat il-kelma l-ewwel fil-femminil, wasal il-mument li niġħdu ħarsitna fuq numru ieħor. Daniel Attart se jkellimna fuq it-tifsira tan-numru 7 li nsibuh fl-espressjoni b'7. Min daqstant numri, għaliex jissemma n-numru 7 u mhux numru ieħor. X'għandu daqshekk speċjali dan in-numru? Għar-risposta ta' din il-mistoqsija jaqblilna nħallu f'idejn il-kellim tagħna biex jaqtalna l-kurżità. Minħabba li n-numru 7 huwa importanti, ma niskantawx li sab triqtu f'ħafna idjomi u espressjonijiet Maltin. Żgur li smajtu l-espressjoni qiegħed fis-seba' sema meta xi ħadd ikun kuntent ħafna? Jekk tkun staħbejt tajjeb, ilbist tlellex, jew tilab xi logħba biljard u l-boċċa tkun tidher sew, aktar x'jgħidulek li tkun tidher minn 7 mili bot. Jekk id-dum ma tinħasel jew tirritorna d-dar minn xi ġirja fuq barra f'xemx taqli l-ankri, ma noħodix bi kbira jekk jgħidulek li tkun qed tinten 7 pesti. Għal dik il-persuna li tkun pjuttost nixfa u ma fija xejn, ġieli tisma' lil min jgħid li qisha 7 snin tal-aks. U li ma espressjoni tużaw għal dik il-persuna li bħal xi qattusa l-ħin kollu tiskansa l-perikli u teħlisa minħal il-mewt diversi drabi meta jiġri hekk. U d-destin ta' dik il-persuna jkun li għandha tibqa' tgħix. Ngħidu li għandha 7 terwieħ. Interessanti wkoll in-numru 7 ġieli namplifikawlu t-tifsira tiegħu biex nisħu fuq punt partikolari u malajr jiġi 700. Għal xi ħadd rieqed fil-font, tant li qas bomba ma tqajmu, ngħidu li jkun għaddej bil-100 jew bis-700. Għal min ikun fuq ruħu mqarqaġ naqra żejjed, tisma' wkoll l-espressjoni imqareb daqs 700. Imxu issa nisimgħu lil Daniel Attart jgħaddilna aktar informazzjoni fuq it-tifsira tan-numru 7 u għaliex insibuh daqshekk fid-der, fil-kultura u fl-idjoma Maltija. Is-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda
fost il-ħafna espressjonijiet marbutin man-numri, għandna waħda li hija b'7 għajnejn. Din id-darba ma nixtaqseb problema mill-fejn ġejji dawn iż-żewġ kelmiet 7 u għajnejn għaliex nafu li ġejjin mill-Arbi. Però forsi wieħed ikun naqra kurjuż dwar kif dawn iż-żewġ kelmiet iddeċidew li joqogħdu flimkien b'7 għajnejn. Ħalli l-ewwel inħarsu lejn il-kelma 7 li huwa numru mhux hekk. U n-numru 7 kemm f'Malta kif ukoll fl-Ewropa u fl-istorja tal-umanità għandu kemm xi storja interessanti jekk inħarsu pereżempju lejn il-Ġenesi naraw li Alla ħalaq id-dinja f'7 ijiem. Mela huwa numru wkoll qabbinat mal-perfezzjoni. Meta nħarsu lejn it-Testament il-Ġdid, Kristu kien qal lill-Apostli tiegħu aħfru għal 77 darba. Dak ifisser ukoll li huwa numru li huwa marbut mal-infinità, xi ħaġa li ma tispiċċax. Il-virtujiet ukoll huma 7 għandek 3 virtujiet li huma teologali u għandek 4 virtujiet li huma kardinali. Il-jiem tal-ġimgħa huma wkoll 7. Li rid ngħid jiena ġifieri li s-7 huwa numru marbut ħafna mal-kultura tagħna u ifisser xi ħaġa perfetta ħafna, xi ħaġa li hija infinita u allura ma naħdux bi kbira li dan in-numru jissemma wkoll fl-espressjonijiet tagħna u din l-espressjoni b'7 għajnejn għandha minn tal-inqas żewġ tifsiriet jew inkella tintuża b'żewġ modi differenti. L-ewwel waħda hija meta ngħidu pereżempju qatt b'7 għajnejn jew inti joqgħod b'7 għajnejn tal dak ir-raġel jew dik il-mara bi rridu nfissru kif jgħidilna Karl Fenech li kiteb il-ktieb l-idjomi Maltin. Irridu nfissru li inti bħala persuna trid toqgħod attent ħafna donnok titfa' 7 għajnejn allura ra kemm ħatkun kbira l-attenzjoni fuq xi ħadd sewwa. Jien naf toqgħod attent pereżempju li xi ħadd ma jnux jagħmellek xi ħaġa, toqgħod b'7 għajnejn minħabba l-għajn li ħafna Maltin kienu jemmnu u forsi għadhom jemmnu biha wkoll minħabba s-seħħta. Imma għandna espressjoni ftit differenti li kultant ma tantx naħsbu fiha. Ngħidu pereżempju dik id-dar ta' dak ir-raġel jew dik il-karozza trid 7 għajnejn biex tara. Jiġifieri inti trid ukoll hija malbuta mal-attenzjoni x'hekk imma attenzjoni b'mod differenti. Jiġifieri tanti sabiħ ara li ħares lejha b'mod sewwa. In-numru 7 ma nsibux biss din l-espressjoni ma nistgħu nsemmu espressjonijiet oħra Maltin li huma marbutin ma' dan il-numru 7 bħal ngħidu aħna tara fis-7 tant kemm kien ferħan jew inkella għandi 7 minn sena sakemm nara lil dik il-persuna. Jintasbu